Minuta tibda issa. Brenda Grech, Associate Artistic Director. Brenda, x'inspirak biex tibda tisfen? Meta kont żgħira kelli l-aċċess li kelli għasfin kien films antiki, kienu żebbiena bħal Fred Astaire u Shirley Temple li inspirawni biex nibda din il-karriera jgħidu hekk bisfin. U Sfin Made, x'inhu eżatt? Sfin Made huwa programm li Sfin Malta torganizza darba kull sentejn. Din is-sena deħlin fit-tielet edizzjoni. Titlu tal-programm huwa Corporeality fejn nirriċerkaw kif qegħdin esperjenzaw din-dinja diġitali u l-impatt li għandha din it-teknoloġija, din id-dinja diġitali f'ħajjitna. Għaliex huwa importanti Sfin għalik? Huwa l-gwida ta' ħajti. Insib verament ferħu paċi meta inkun qed nisfen u nispera li inkomplu inkabru l-opportunitajiet biex aktar nies ikollhom aċċess kemm għas-sfin u kemm għall-arti oħra.